Binħan id-direttur tal-kumpanija Leisure Clothing inżamm il-pulizija wara li sar rejd fil-bini tal-kumpanija Ċiniża f'Bulebel l-4 filgħodu u waqt ikun mistoqsi u investigat dwar allegazzjonijiet ta' kundizzjonijiet ħżiena tal-ħaddiema u esploitazzjoni. Qed ikun allegat li mal-260 ħaddiem Ċiniż huma sfruttati mill-istess kumpanija li ilha taħdem minn pajjiżna għal dawn l-aħħar 27 sena. Il-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili spjega li iktar kmieni din is-sena id-Dipartiment responsabbli għall-impjiegi u relazzjonijiet industrijali derlu li kien hemm ksur tal-liġijiet. Għaldaqstant infetħu żewġ każi separati fil-Qorti tal-Maġistrati ta' Malta fil-konfront tal-kumpanija Leisure Clothing Limited. Fl-istess waqt id-Dipartiment għaddej b'investigazzjonijiet oħra dwar il-kundizzjonijiet tal-impjiegi tal-ħaddiema. Kien fl-2007 li kienu saru rapporti li kien hemm impjegati li kienu qed ikunu sfruttati. L-investigazzjonijiet li saru dak iż-żmien ma riżultaw fl-ebda irregolaritajiet. Fil-fatt kien biss wara investigazzjoni riċenti li tresqu persuni l-qorti brabta ma' dan il-każ.